It-Times irrapportat kif l-alleanza mill-qrib li kien hemm bejn l-eks kap nazzjonalista Adrian Delia u d-deputat Awċi Alex Borch intilfet kompletament minn mindu tnejn li huma esprimew l-intenzjoni li jikkontestaw għal post vakanti minn Bernard Grech. Il-Gazzetta konfermat ukoll rapport ta' One News il-ħamis dwar kif din ir-relazzjoni nqalbet ta' taħt fuq fl-aħħar jiem b'akkużi ta' tradiment miż-żagħżugħ Awċi lejn dak li dejjem indokrah u proteġih anke mill-attakk insensati tal-estremisti fil-Partit Nazzjonalista biex issa qed jiġi akkużat li qed jitħabbeb magħhom għal vanaglorja personali. Borch ukoll ġie akkużat li kellu laqgħa personali mal-kap caretaker Bernard Grech stess li qed jippreferiha volja fil-messaġġ tar-riżenja tiegħu kien għadu kemm appella għan-newtralità minn kulħadd. It-Times ikkonfermat ma' diversi membri tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista u anke sorsi interni fid-Dar Ċentrali li żewġ esponenti tal-PN kienu laħqu ftehim fit-tmiem il-ġimgħa li għadda li kellu jikkontesta biżdelija l-elezzjoni tal-kap u Borch jappoġġjah jilħaq din il-mira. Minflok kif anke konfermaw is-sorsi tal-Gazzetta, il-fazzjoni ta' Delia kienet ixxukjata li s-sosten fil-pubbliku minn Borch qatt ma wassal biex spiċċa jħabbar li wkoll se jikkontesta l-għada li jagħmel dan l-eks kap. Id-deputatu kelliem ewlieni nazzjonalista Lawder saħansitra kien ukoll maġġel biex jitfa' in-nomina tiegħu fid-Dar Ċentrali. Il-Gazzetta saħansitra tenniet li waqt is-seduta parlamentari ta' nhar l-Erbgħa, Adrian Delia kienet ikollu taħdidiet fit-tul ma' bosta deputati li mhux alleati tiegħu esprima d-diżappunt tiegħu għat-tradiment minn Borch. Fil-pubbliku iżda tnejn li huma meqjusin mill-fera iżjed konservattiva fil-partit ippruvaw jimminimizzaw din il-qasma. Sa dan it-tant il-kunjatu ta' Delia Emmanuel J. Gallia ma naqas milli jikkummenta fuq l-istess artiklu tat-Times fejn fakkar li hemm differenza kbira bejn ambizzjoni u narċisiżmu.